nixtieq ngħid minn issa li jekk il-poplu jagħtini il-mandat ta' Prim Ministru fil-waqt li mhux ser inżomm ir-responsabbiltà tal-finanzi kif għamilt f'din il-leġislatura sakemm ġibna il-finanzi fis-sod, qed niddikjara li fil-leġislatura ġdida ser nieħu ir-riforma tal-MEPA taħt ir-responsabbiltà diretta tiegħi. Irridu nindirizzaw id-deficit ambjentali ta' pajjiżna u allura nintrabtu li bħalma niżilna d-deficit finanzjarju u poġġejna l-finanzi ta' pajjiżna fis-sod, hekk ukoll inniżlu id-deficit ambjentali fil-waqt li nqiegħdu fis-sod l-ambjent tagħna. U bekk inkunu qed inwettqu fil-prattika is-slogan li qegħdin immexxu li iva flimkien kollox huwa possibbli. Se ninvestu fi proġett kbir ta' wind farms fil-baħar. 20 mil il-bogħod mill-kosta u qed nikkalkulaw li dal-proġett jiġġenera bejn 75 megawatt u 100 megawatt ta' enerġija nadifa. Se nestendu b'mod sostanzjali l-inċentivi biex il-familji u n-negozji jinvestu bis-serjetà fl-użu ta' enerġija nadifa. Ser nintroduċu inċentivi ħalli fid-djar tagħna nużaw prodotti aktar aċċettabbli ambjentalment. Fost dawn l-inċentivi qed nipproponu skema fej kull familja tingħata 5 bozzozz energy saving fis-sena għal sentejn fuq xulxin. Dan ifisser il-kalkolu tal-esperti jgħidilna li familja medja li tbiddel 5 bozzozz li jaħlu 100 watt għal daw il-bozzozz issa il-ġodda tkun qed tifranka aktar minn 100 euro fis-sena. Irridu nibdew nindirizzaw il-problemi ta' konġestjoni ta' traffiku kif ukoll it-tniġġis fil-waqt li nippremjaw lil min għandu vetturi li ma jniġsux l-arja. Fi kwalunkwe każ din ir-riforma għandha twassal biex tonqos it-taxxa fuq ix-xiri ta' karozzi ġodda imma tippremja lil dawk li jniġsu lanqas u lil dawk li jużaw enerġija nadifa. Qed nintrabtu kif ħabbarna f'nofs is-sena li għaddiet li nbidlu lil Għawdex fi gżira ekoloġika.